konferma li wara l-iskema tal-beħ tal-passaporti hemm xibka ċara u sħiħa. Dan kif l-entità tal-Gvern Identity Malta kienet ħeġġeġ lill azzjendi mħajra biex ikunu aġenti ta' din l-iskema biex jużaw is-servizzi tal-bank skreditat Pilatus. Dan kien żvelat mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Dione Borg waqt l-aħħar sessjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali. Matul id-diskors tiegħu żvela littra mibgħuta mill-Gvern fejn uża lill-Identity Malta. Qed jibgħatu lill-aġenti dettalji dwar il-programm kif tbiħħ iċ-ċittadinanza. U mbagħad qegħdin jagħmlu laqat individwali ma' dawn l-aġenti li huma il-punt biex tbiħħ il-passaport. U qegħdin jibgħatu preżentazzjoni lil dawn l-aġenti. U li ma taħsbu li hu l-bank li Identity Malta qiegħda tipproponi lill-aġenti biex ibijaw il-passaporti. Propju il-bank Pilatus Bank. L-iskema tal-beħ tal-passaporti dejjem ħolqot kontroversja għal mod kif l-identità Maltija u Ewropea qed tingħata lil barranin sempliċiment għax ikunu multimiljonarji. Minnaħa l-oħra l-Bank Pilatus kien f'nofs l-iskandlu tal-kumpaniji segreti miftuħa fil-Panama mill-Ministru Konrad Mizzi, mill-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u minn xi ħadd ieħor li s'issa għadu mhux magħruf. Minkejja diversi ċirkostanzi li fihom saret pressjoni, l-awtoritajiet Maltin dejjem ħasslu jdejhom milli jieħdu passi fil-konfront tal-Pilatus minkejja allegazzjonijiet ċari ta' tmexxija ħażina. Barra minn hekk is-sit u ċ-chairman tal-bank Ali Sadir Ħaġaminejad spiċċa arrestat fl-Istati Uniti b'akkużi ta' frodi u li kiser sanzjonijiet kontra l-Iran. It-tkaxkir tas-saqajn u l-ħasil tal-idejn mill-Gvern Malti wassal biex il-każ tela quddiem il-Bank Ċentrali Ewropew li approva tneħħija tal-liċenzja. Littra żvelata waqt il-Kunsill Ġenerali tur ir-rabta li l-Gvern ta' Muscat dejjem kellu mal-Bank Pilatus, tant li fiha l-aġenziji mħajra kienu jingħataw preżentazzjoni tas servizzi offruti minnu.